Hi, jinkert u b'dal video xtaqt naqsam ftit dwar x'naħseb dwar il-każin tal-imqarbin tal-Luke Sajdon li rajt il-Valletta Campus Theatre 12 ta' Settembru. Issa, din kienet is-serata inawgurali, però nammetti li kien impossibbli nidħol għalija għami għax l-ispettaklu ġattella qabel u kont konxju tal-impatt li ħalla. Ġifir importanti nsemmi naħseb li min-naħa tiegħi tartalija bħerqa u b'entużjażmu enormi. U għalhekk sa ċertu punt ġa kont naf li ħanoħroġ minna b'qalbi ġunġlina. Il-każin ambjentat fit-tmeninijiet u l-istorja ddur madwar dal-post sigriet imma ħieles fejn il-ġiel gay jistgħu jiċċelebraw, jisfnu, jkantaw. U fil-fatt ħafna mill-istorja rakkuntata bil-mużika u l-lirika ta' Luke Sajdon stess. U dan kollu għet isir fl-isfond tal-ispinta li ħadet il-kriżi tal-AIDS. Issa jien bla marrit l-aktar ħaġa li tolqotni meta nara dram bil-fors il-kidba u l-lirika u probabbli għax dawk l-aktar folom tal-arti għal-qalbi. Onestament mistaġeb kif il-pinna ta' Sajdon tant tagħmel xogħol eċċellenti biex tiġbdek u titfek fl-istorja bħalli kieku qiegħed hemmhekk inti stess fil-każin. Ma jaħlix vers wieħed jiġifieri u kull vers mhux biss jikxef element ġdid u pertinenti għall-istorja, imma jżewwaqhom b'taħlita ta' umorizmu u makakkerija li ġabitni veru eċċitat kull darba biex nara biex aktar ħajoħroġ. Ħassejt ġieli li kien hemm xi kanzunetti li forsi setgħu qaluli ftit aktar jew kienu aktar emottivi, imma ġeneralment naħseb li kienu ffokati ħafna fil-funzjoni li ppruvaw jaqdu. U brabta mal-mużika, naħseb il-disin ta' dawl li kien fidejn Dallija Gerbi u kol tħaddem mod effettiv. Ġa semmejt li ġieli matul l-ispettaklu tħossok isek parti mill-każin. U ħaġa li ġibdit l-attenzjoni mal-ewwel hija kif Dali juża d-dawl biex litteralment iqiegħdek fil-każin. Apparti li l-ispazju fejn ittella l-ispettaklu fl-opinjoni tiegħi kien xieraq jekk mhux perfett għal din it-tip ta' produzzjoni, għax l-ispazju vera permetta flessibilità biex l-udjenza tkun involuta meta hemm bżonn u tinqata' ukoll fejn hemm bżonn. Dinamika naħseb li verament ħadmet sew u l-implementazzjoni tad-dawl ikkontribwit ħafna biex tkun suċċess. Issa fejn tidħol direzzjoni mbagħad li kienet fidejn Denise Mulholland, ħassejt li fil-biċċa l-kbira kienet b'saħħitha ħafna, speċjalment fil-bidu u lejn l-aħħar. Il-ftuħ tal-ispettaklu ngħidalija mal-ewwel urini viżjoni ċara u jien bħala spettatur ħassejtni involut u kurjuż insir naf aktar dwar x'ħajsir u kif ħajsir ukoll. U l-istess għall-eluq naħseb li għamlet xogħol eċċellenti biex tiġbor il-qofol tal-istorja f'mument li wara li taraħ qasbis tkun trid titlaq minn fuq is-siġġu. Biss fin-nofs u kultant anke lejn l-aħħar kien hemm ċerti mumenti fejn ħsibt li d-direzzjoni setet tikkumplementa l-qawwa tal-kitba naqra aħjar biex veru timmassimizza l-impatt emottiv. U ngħid il-verità ġieli ħassejt li r-rakkont dwar l-implikazzjonijiet tal-AIDS inħass aktar bħala lezzjoni milli esperjenza mejjuxa. U għalhekk l-istorja għalkemm ftit rari jiġifieri dawn il-każijiet ġieli ħassejta tieħu xeħta aktar didattika meta setet tidħol aktar fil-profondità tal-karattri minflok. Imma kollox ma kollox ħadd ħafna minnha din l-esperjenza nħoss, speċjalment għaliex il-cast mingħajr ma nesaġera tal-bliħ. Casting fl-opinjoni tiegħi kien eċċellenti u ngħid għalija minn dak il-għad insiba diffiċli ħafna maqdru. Però naħseb ta' min insemmi b'mod partikolari lil Jamie Cardona għax għalija kellu rwol li għaxru daqas il-ħarinġa jiġifieri. Tlaqt mix-show b'kilba li nsir naf ħafna aktar il-karattru ta' Josette Chappara. Imma fl-istessin nifhem u napprezza għaliex kellu l-rwol li kellu. Il-każin tal-imqarbin storja intima dwar żmien sensittiv ta' komunità minoritarja. Imma verament naħseb li l-eżekuzzjoni tagħha tagħmel aċċessibbli għal kull min jitħajjar jara, mill-intelligenza u r-reqqa tal-lirika għal kapaċità ta' Luke u l-atturi li minuta minnhom tkun qed toxa u minnu toħra tkun qed tolfoq.
U lek fuq kollox inħoss li s-suċċess tal-produzzjoni huwa kompletament mertat.